L-aħħar sħarriġ tal-ġurnal Malta Today li kien ippubblikat fil-ħarġa tal-ħadd juri li d-distak bejn iż-żewġ partiti niżel għal 8500 vot. Għall-ewwel darba wara diversi xhur dan id-distak waqa' drastikament u dan huwa attribwit għal fatt li f'dawn l-aħħar jiem il-Gvern Laburista qed jaqla kritika ħarxa dwar kif mexa fid-deal ma' Vital Stewart. Fil-fatt dan is-survey sar bejn it-3 u l-10 ta' Marzu, ftit jiem biss wara li l-imħallef Francesco De Pasquale ddikjara l-kuntratt ma' Vital u Stewart bħala wieħed fraudolenti. Deċiżjoni li kkundannat il-mod kif saru l-affarijiet min-naħa tal-Gvern, kawża li nfetħet mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Skont il-Malta Today dan id-distak ta' 2% jaqa' fil-margin of error ta' dan is-survey, xi ħaġa li ilha ma tiġri għal bosta snin. L-istess survey juri li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żied il-fiduċja b'6% biex issa laħaq is-26.1%. Bid-distak bejn iż-żewġ kapijiet huwa biss ta' 8%. Il-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela ħadet daqqa kbira kif din niżlet għal 34.3% l-inqas li qatt kellu f'dawn l-aħħar snin. B'dan il-persentaġġ Abela naqqas 11 punt mill-aħħar sħarriġ illi sar fi frar li għadda. Survey li wera li kieku kellha ssir elezzjoni ġenerali llum 30.8% jivvotaw lil Partit Laburista, filwaqt li 28.4% jagħtu l-vot tagħhom lil Partit Nazzjonalista, b'dawk li ma jivvotaw lil ebda partit jammontaw għal 24.8% u dawk li għadhom ma jafux ilaħqu l-10%. Għall-ewwel darba wara bosta xhur il-Partit Nazzjonalista reġa' akkwista l-fiduċja fost iż-żgħażagħ kif ukoll fost in-nisa u fost dawk kollha li għandu bejn il-51 u l-65 sena. L-istess sitwazzjoni f'Għawdex fejn il-Partit Nazzjonalista igawdi il-fiduċja ta' 42.5% tal-Awċin.